L-emendi mresqa l-qoddim fil-Kostituzzjoni biex fost l-oħrajn jinħoloq ir-rwol ta' kummissarju għall-istandards fil-ġudikatura ġew diskussi mal-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-ġudikatura għal dan il-Prim Ministru Robert Abela meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Dr. Abela tkellem dwar dak li se jkun mistenni mill-kummissarju il-ġdid ġela darba tintikseb iż-żewġ terz tal-Parlament. U din il-figura tal-kummissarju tal-istandards se tkun qed tara wkoll pereżempju li l-prattiċi tax-xogħol bejn il-ġudikatura jkunu uniformi għax għandek realtajiet illum fejn għandek il-maġġoranza assoluta tal-ġudikatura li taħdem sija twal ta' xogħol. Li minn dak li huwa mistenni minna, però għandek ammont ċkejken tal-ġudikatura ċkejken ħafna illi qegħdin underperforming u l-funzjoni waħda minnhom tal-Kummissarju tal-Istandards tkun dik illi tiżgura illi kulħadd qed jagħti l-performance massima tiegħu fuq il-post tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li kien hemm ukoll taħdidiet mal-Oppożizzjoni permezz tal-Ministru Jonathan Attard waqt li nnota li dawn l-emendi se jsaħħu l-istandards fil-ġudikatura. Jekk l-Oppożizzjoni hija buona fede u tittara li jkollna elevazzjoni tal-istandards f'dan il-pajjiż, għas nemmen li l-Oppożizzjoni għandha topponi, però mill-Oppożizzjoni tal-lum li sfortunatament hija waħda mingħajr ebda direzzjoni u mmexxija minn kapijiet differenti. Ma neskludi xejn jekk l-Oppożizzjoni se tkun qiegħda tieħu pożizzjoni kontra dan l-abbozz ikun ifisser illi ma tridx li l-ġudikatura tkun accountable lejn is-soċjetà mod ġenerali. Dwar l-Europarlamentari Laburista Daniel Attard li fl-aħħar sigħat talab biex titneħħielu l-immunità parlamentari, Dr. Abela sostna li hu għandu fiduċja fih hekk kif hu involut fl-ebda investigazzjoni dwar korruzzjoni. Il-Prim Ministru qal li m'hemm l-ebda allegazzjoni fuq korruzzjoni fil-konfront tal-Europarlamentari Laburista. U hemmhekk fejn nara il-maturità tiegħu illi jagħmel dak il-pass li jagħmel wera li m'għandu xejn x'jaħbi wera illi lest li jitkellem u jikkollabora mal-awtoritajiet Belġjani jew mal-EPO skont il-każ sabiex jagħti il-verżjoni tiegħu minn dak li jirriżulta ma kien assolutament qatt involut f'xi teħid ta' xi deċiżjoni illi tinvolvi lil Huawei, jiġifieri ċertament illi qatt ma seta' b'xi mod iffavorixxa jew lanqas favorixxa din il-kumpanija